Il-ġimgħa filgħodu twaqfet il-Fondazzjoni tat-Trasport fi ħdan Transport Malta li se tkun qed taħdem sabiex aktar nies iħarsu lejn is-settur tat-trasport bħala karriera. Fil-Palazz tal-President f'San Anton, iċ-Chairman tat-Transport Malta Joseph Buġejja spjega l-ewlieni ta' din il-fondazzjoni. Se nkunu qegħdin ninvestu ħin mod holistiku biex naraw kull settur tal-ajru, tal-art u tal-baħar x'noqqasijiet hemm bżonn, kif se nħajru iktar nies jersqu il-karriera tat-trasport, hemm numru ta' opportunitajiet kbar u l-pajjiż għandu bżonn li jimxi b'dal mod, b'dal approach strutturat biex nkunu żguri li s-setturi kollha ikollhom nies adekwati, trenjati professjonali, nitalmu minn pajjiżi oħra u aħna nagħmlu bħalhom jew anke aħjar minnhom. Il-Fondazzjoni se tkun qed tippromovi, torganizza u tiżviluppa servizzi innovattivi kif ukoll korsijiet ta' taħriġ fl-industrija tat-trasport. Se tassigura wkoll li l-attivitajiet dejjem ikunu konformi mar-regolamenti u strateġiji tal-Gvern u tal-Ministeru responsabbli mit-trasport. Preżenti il-Ministru għat-Trasport jinborġ għal kif din se tkun qed tara li titjieb il-kwalità tal-ħajja tan-nies fuq bosta livelli fosthom arja aktar nadifa. Il-Fondazzjoni qed tiġbor issa lil min ħaddem, lil min għandu negozju żgħir, lill-istituzzjonijiet edukattivi u anke dawk tal-intrapriża u r-regolatur ta' trasport flimkien ħalli naraw illi aktar żgħażagħ ikollhom il-ħiliet u jħarsu trasport bħala karriera u inkomplu inħarġu lil min qiegħed diġà f'din l-industrija importanti. Indirizza din iċ-ċerimonja l-President ta' Malta George Vella li wkoll tenna l-importanza ta' inizjattivi simili li jtejbu dan is-settur kruċjali għal pajjiżna.